Disajn fil-mijiet l-istudenti fl fil sekondarij sekondarji Maltin għandhom Facebook. fil waqt li 47 fil-mijiet ta' tfal fl-iskejl primarji għandhom profil fuq Facebook minn kaj li għadhom taħt leta. Skont il-polisi ta' Facebook biex ta' profil fuq Facebook li t-kollok il-fuq minn 13 sena biex jirġistraw dawn it-tfal jirġistraw taħt data ta' t falsa l sfid li ġib maħħa d online t biex l-etat għal-konsens għal-profil fuq Facebook ija wahda debatti Mark Spiteri, koordinatur tal-proġett B-Smart Online fiħden dan l-autorita maltija għal-komunikazzjoni, spiega fl l-istituzjoniet Ewropej qed jazbu li jżidu din l-eta. Iva, bħalissa s sforz biex iġalu l-Facebook iżid l permessibli għal-16, m pajjiżi li jgħablu maħħa u mal-maġġoranza le, Il-fatt jibqa li sfortunatament l-edukazzjoni huwa dak li ħajżom il-tfal mill-li jaqaw fitma. Pala parti mill proġett B-Smart Online Stakeholders u Professionisti, inaqdu fl-imkien biex jiddiskutu kif it-tfal jistu jelbu li isfidi li jaffaċjaw. Għaris, fortunatament, ikun ħafna kazzijiet ta' bullying, ta' cyberbullying li jaslu għanna, ġifiri daw i varjaw minn tajir għal-teddit u li n notaw, ta' minna ħagħu l-ħuħajt jinnota jgħal li kultant anka dak li jgħet il-bullying fuq ħatiħur ma' jkun xiaf meta iweġġaw. Għas forse notament jgħamil screen, ma' titfa' komment, imma ma' jkun xiaf il l-presjon l-ħuħajt Il-program Be smart Online beda fl-2010 u permesta fondi Ewropej organizza kampani u għattifatajiet diversi. Fizmin li ġej rappreżentanti minn B-Smart Online se jduru l-iskejjel kollha kemm primarji u dawk sekondarji, danna li xkontom l-edukazzjoni hija dejjem laqwa għodda. Um, ovjament ma nistawx nos u mill-li nindirizzaw kol il-ġenituri f'diversi attivitajiet li namlu. ukoll um, in għajm l-edukaturi biex u ovvjament ovjament joffru sustenfrem fl ma l-ġenituri fejtħu l-użu tal-internet mill-mitfall. -mil